Jena ħadida, pero tajat li x-surmast. Jena Val, jom kella Val Valente kif tejt. Taf għaliex, għax kulħadd irid jgħajjat lek surmast. Napprezza ħafna il-ġest. Imma ħna at the end of the day, kulħadd l-istess, kulħadd uman, allora m'hemmx għalfejn jkollna dik il-preżu poppi għaf moħħna li aħna xi ħaġa kbira. L-importanti hu li dak li nafu nadduh lil ħaddieħor. Dik hija l-filosofija li wrid minant missieri u neqpa sakemm il-bambin jisrifni l-omor illi ngħaddiha lil ħaddieħor. Dik hija l-isbaħ ħaġa li bniedem jista' jagħmel.